f'nofs il-lejl fil-palazz fejn naħdmu xuġġat waħda tinkiteb li gerxet il-kollha sa anka lill-pejxi. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kont qed ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. U da kulħadd qed jinkwieta fejn qiegħed Bertu. Anka l-pjanista ma għamda dwejja fuqha di. Ma jafux fejn qiegħed Bertu. Bertu għawadu fil-palazz. Ma nafx għalfejn dan l-inkwiet kollu. U dinejja jisni qed inħoss tektik ta' arloġġ. Fantasija ta' moħħi di. Nippreferi naqra ktieb. U l-ktieb li ħanaqra llum jew silta minn dan il-ktieb jismu Is-Sigriet ta' Għar is-Sriep. Sigriti biss. Ħanaqra minn kapitlu 10. Finżul ix-xemx. Wieħed mill-uffiċjali tas-sigurtà ħareġ biex jara jekk dawk it-tlet irġiel kienu x'għadhom ġejjin għalina. Imma meta l-maħnieħ ġej lura bil-lajma intbaħna li issa ma kienux għadhom qegħdin jiġru warajna. Għalhekk ħadna r-ruħ. Però meta lill-uffiċjali t-twil semmejnilu il-kaxxi mimlijin bil-fliexken ma tilifx ħin. Qabad it-telefon u ċempel malajr lill-pulizija. Sa dan it-tant li naħaduna f'wieħed mill-appartamenti u minn barra l-ilma ġabulna wkoll kikkri bil-kafè għal-qata. Gabarre mimli sandwiches u ieħor ftit iżgħar mimli galettini, biċċiet tal-kejk u xi tnaqqir ieħor. Għallulna li fi ftit ħin kellhom jiġu l-pulizija biex jinvestigaw iżjed dwar dawk l-irġiel. U hekk kien, għax inqas minn nofsija wara daħlu jkellmuna surġent u żewġ spetturi. Ednilhom l-istorja kollha mill-bidunet bil-proġett tal-fotografija ta' Mendi li waqqafna niklu taħt it-torri ta' Għajn Żnuber li nżinna mill-minżel bil-bidwi tal-Eliqi ta' Irdum id-Delli, bil-maltempata li kienet qabditna f'Għar is-Sriep, bil-kaxxi mimlijin fliexken li ġabu minn fuq il-lanċa, bl-irġiel irrabjati għax konna skoprejna x'kienu qegħdin jagħmlu bil-moħbi u kif battikata u briskju kbir kien irnexxielna nissiltu magħhom u naħarbulhom biex fl-aħħar spiċċajna fil-lukanda. Minnu fih is-surġent qabad il-mobile u ċempel il-kwartieri ġenerali tal-pulizija. Qabduh mal-kummissarju u qata biss wara li semmilu li fl-inħawi ta' taħt it-torri ta' Għajn Żnuber kien għaddej xi forma ta' kutrabandu. Qabel telaq talabna n-numri tal-mobile stana u għalinna li fil-jiem ta' wara kien se jerġa' jibgħat għalina fil-kwartieri ġenerali biex inkomplu ngħinu lill-pulizija fl-istħarriġ tagħhom. Meta rġajna sibna ruħna waħedna fl-appartament, Mendi saqsitna. Tgħid inċemplu lill-ġenituri u ngħidulhom minn xiex għaddejjin? Ma jiem l-ewwel ma qbilx. M'għandniex għalfejn noqogħdu ninkwitawhom fuq it-telefon minn issa għax inkella sakemm jaslu min jaf x'ras jimlew għal xejn imsieken. L-aktar ommi għax dik tgħidx kemm iġġibhom bi kbar. Fl-opinjoni tiegħi għandna nċemplulhom meta ikunu fi triqthom l-hawn u ngħidulhom biss biex jgħaddu għalina quddiem il-lukanda. U mbagħad ngħidulhom kollox meta nkunu fil-karozza qablet miegħi Emily. Hekk jew bekk għad fadal aktar minn siegħa oħra sakemm jiġu għalina. U x-xemx qed tinżel u jiena
Tex kemm jiena ħerqana biex nara ħalli nixbdilha ftit ritratti. Komplejt ngħidilhom bit-bissima. Għax ta' bil-ħaq, fl-għabex ta' dik il-lejla inżul ix-xemx tassew inserta sabiħ. Wara dak il-maltemp kollu li kien għamel, l-ajru s-saffa, l-arja ċarat u l-ftit sħab li kien hemm fuq ix-xefaq beda jagħti dera romantika biġmil ta' kuluri li kienu qegħdin jirriflettu fis-sema mad-dawra kollha tax-xemx. Biss, qatt ma bsarna li waqt inżul ix-xemx mill-gallerija tal-kamra tal-lukanda fejn konna aħna konna sa naraw spettaklu kbir. Għax malli x-xemx messet mal-baħar, instema' risaq helikopter tal-forzi armati li għadda fil-baxx minn qudiemna u baqa' sejjer dritt lejn ix-xara ta' Ein Znuber. Hemmhekk tgħix kemm beda jdur fuq l-irdum id-delli, propjament fuq lanċa li kienet qiegħda tfittex li taħrab il-barra lejn id-direzzjoni ta' Għawdex. Kemm inni ngħidlek mit-triq dew jinstemaw ukoll bosta sireni tal-pulizija u vetturi kbar tas-soldati. Bit-trombi stajna naraw il-helikopter jinżel iżjed fil-baxx, kważi kważi imiss mal-baħar biex jipprova jrażżan il-lanċa. Hemm sigriti u misteri qed ngħid. Tik-tok, tik-tok, reġa' qed itek-tek. Naħseb il-misteru tagħna wasal fit-tmiem issa. Tik-tok, tik-tok, tik